Dan huwa Paul Stafrace li għal dawn l-aħħar 5 snin kellu ħolma biex jimxi vjaġġ twil ta' 270 kilometru. Ħolma li dejjem taret mar-riħ għaliex kull sena ippreżentat ostaklu ġdid fosthom dak ta' din is-sena, il-coronavirus. Minkejja dan, Paul Stafrace ma ħallix il-pandemija żommu lura. Paul kien fi kwarantina u tela fuq il-bejt jagħmel passejn. Passejn evolvew għal 6200 dawra, ekwivalenti għal vjaġġ magħruf bħala Camino de Santiago. Minn flok f'għaxar tiem bħalma kien mistenni, il-vjaġġ għamlu fi 8 tiem. Xemx u xita, Paul baqa' miexi. It-temp anzi kien favur tiegħi għax kien daqsxejn msaħħab u daqsxejn żiffa. Allura tieħu pjaċir. Ma kellix ġranet fejn kienet ix-xemx ikkargata u darba minnhom kelli daqsxejn xi tagħmlet dawk it-10 minutes ilbist ir-raincoat u xorta bqajt nimxi. Għax kieku qed Spanja tagħmellek ix-xita, xorta trid tibqa' miexi. Kien jibda minn kmieni filgħodu u jiqpa' d-dejsa tard wara nofsinhar. Tul dawn is-sigħat kienu kollu diversi ħsibijiet. Jiġu ħafna ħsibijiet, niftakar meta kont l-iskola, kont daqsxejn mqareb, kont kwiet, tħaqt, kbejt. U l-iktar waħda waqt li qed nimxi, ġietni l-viżjoni tal-mara tiegħi li ħfilla Joyce kienet miet b'car accident. Hemmhekk waqt il-mixja I was in tears. Paul mhux se jaqta' qalbu u s-sena d-dieħla ser jerġa' jipprova. Jekk il-bambini żomna ħaj, nkun għadni b'saħħti, nerġa' mur għax is-sena d-dieħla hemm sena speċjali. Paul qalilna li din l-avventura tfakru fi ħmar tas-Sinja, iżda b'differenza ma' tokki ta' nofsinhar Paul kien jistrieħ ftit u jleglek xi tazzambit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.